Is-sitwazzjoni dwar l-immigranti fil-Marsa jidher li qiegħda taħt kontroll bis-saħħa ta' ħidma sfiqa li qegħdin iwettqu il-forzi tal-ordni. Innota dan is-Sindku tal-Marsa, is-Sur Franz De Bono, wara li l-Prim Ministru Joseph Muscat appella biex tissaħħaħ is-sigurtà permezz ta' preżenza akbar tal-Pulizija fil-Marsa. Is-Sindku tal-Marsa innota tnaqqis fin-nies jitlajgħu għax-xogħol wara bosta spezzjonijiet li l-Pulizija tal-Immigrazzjoni qed tagħmel kull filgħodu fil-Marsa. Qiegħda f'ċirkostanza li naħseb li l-poplu Marsi kien ilu jixtieqha. Bażikament, nisperaw li da il-kontroll li hemm bħalissa jibqa' għaddej sakemm tiġi stabbli l-lokalità. Ma jfissirx li malli tiġi stabbli jisu jisparixxi jisu ma jkun qed jiġri xejn, tibqa' ssir sorveljanza kontinwa. Kien fil-bidu tas-sajf li l-Kunsill tal-Marsa għadda żewġ bajlos biex jinqata' x-xorb alkoħoliku fit-toroq u anke li tlajar fit-toroq Marsin. Bil-liġi lokali tajna għodda aktar lill-Pulizija fejn għandha iktar biex tħares ċertu nuqqasijiet li kienu fil-lokalità. Ta' min jgħid li dawn in-nuqqasijiet kibru matul is-snin, ġifieri ma kibrux mill-lum għal-għada, imma li ġara matul dal-aħħar xhur kompla jeskalaw ruhom b'tali mod li kellhom bżonn jgħaddu dal-liġijiet lokali. Dwar li tlajar fit-toroq b'mod partikolari għax-xogħol, xi ħaġa li kienet saret komuni fl-inħawi ta' triq għal Domoro, is-Sur De Bono wissa li hemm multi għal dawk li jinqabdu jiġbru n-nies għax-xogħol. Qal li kemm il-Kunsill u kemm il-Forzi tal-Ordni se jkollhom itib sa ma' min jinqabad. U għaferm tajjeb li nibatu appell. Tibqawx tiġu għawek biex tippikjaw nies għax-xogħol. Għal kulinkwa xogħol jista' jkun għal prostituzzjoni, jista' jkun għal xogħol, għal xogħol jista' jkun għal xi trid. Dwar l-immigranti li kienu qed jorqdu barra, is-Sur De Bono appellalhom biex ifittxu l-għajnuna ta' qdiet mhux governattivi li permezz ta' għajnuna mill-Gvern jistgħu joffrulhom saqaf fuq rashom. Da jidher li qiegħed illum qed jiġi kontrollat ukoll mill-Forzi tal-Ordni, nappellawlhom biex tibqa' ssir sorveljanza min għandu problema ta' fejn jorqod. Lew javviċina xi NGO, jew inkella javviċina l-entità konċernata biex tara s-soluzzjoni għandu. Dwar l-immigranti ġejjin mill-Italja qal li dawn m'għandhomx jett jaħdmu f'pajjiżna. Li ħafna minnhom ġejjin unknown address li jinħtieġ li rridu naraw di l-problema kif tiġi ittekiljata minnaħa tal-awtoritajiet bħal dwana u pulizija fl-ajruporti u fil-portijiet tagħna mhijiex xi ħaġa faċli għax l-ixju jgħaddilek minn żona Schengen u ma tistax twaqqaf l-individu. Il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia qal li l-Pulizija qed tindirizza din il-problema permezz tal-uffiċjali mit-taqsima tal-immigrazzjoni. Qal li minkejja li dawk li għandhom residenza Taljana jistgħu jiġu f'pajjiżna ma jistgħux jaħdmu u jistgħu jdumu biss issa 3 xhur. U allura qegħdin naraw kemm ilhom f'pajjiżna u jekk ikunu qabżu it-3 xhur illi jkunu ġewwa pajjiżna, allura ngħidulhom biex jitilqu lura lejn minn fejn ġew ħalli ikunu qed josservaw il-liġi bħal kull persuna oħra illi ġej mill-Unjoni Ewropea.